Xavier Grima, sajjed ta' 71 sena minn Birkirkara, tilef ħajtu traġikament meta l-ħadd filgħodu waqa' l-baħar waqt li kienet jistat. L-inċident seħħa l-ħabta tad-29 fuq il-blatt taċ-Ċirkewwa. Min informazzjoni li kiseb One News jidher li waqt li raġel kienet jistat qam biex jibda l-qasba li kienet juża. Ġara iżda li x'in mexa lura lejn sieħbu waqa' l-baħar. Kien hawnhekk li sieħbu bidejja tal-għajnuna biex ikun jista' jtella lil Grima magħruf bħala l-Palaw mill-ilma u kienu bosta sajjida fil-viċinanzi li niżlu fil-baħar biex jgħinuh. Immedjatament fuq il-post wasal tim mediku mill-Isptar Mater Dei immexxi mit-tobba tal-emerġenza Dr. Michael Spiteri u Dr. Jonathan Joslin flimkien ma' żewġ timijiet mediċi oħra tas-Soċjetà Maltija tas-Salib l-Aħmar u mataw l-ewwel għajnuna lill-anzjan iżda sfortunatament ġie ċertifikat mejjed fuq il-post. Għadu mhux magħruf jekk l-anzjan mitx minħabba l-waqa' jew jekk kienx qed iħossu ħażin qabel ma spiċċa l-baħar. Għal xi ħin ingħalqet iż-żona ta' fejn ittella l-anzjan sakemm il-pulizija wettqet l-investigazzjonijiet. Dwar il-każ infetħet inkjesta maġisterjali mexxija mill-Maġistrat Caroline Farrugia Frendo. Intant, il-Kumitat tan-Nar ta' Sant'Alina Birkirkara wassal il-kondoljanzi tiegħu lill-qraba ta' Grima filwaqt li ringrazzjah għas-semm li kien jagħti fil-kumpless tan-nar. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.